Il-Gżira ta' Bali li żar provinċja fl-Indonezja qed tospita 159 gvern membru fl-Organizzazzjoni Dinjija tal-Kummerċ li qed jattendu għal konferenza ministerjali li tiġi organizzata kull sentejn. Din il-konferenza qed tkun ikkunsidrata bħala waħda mill-aktar laqgħat importanti li din l-organizzazzjoni kellha fl-aħħar snin għaliex taf tiddetermina l-futur tal-istess organizzazzjoni. Fuq net tal-aġenda hemm pakkett finanzjarju li qed ikun proposti li jinkludi numru ta' miżuri li jiffaċilitaw il-kummerċ naqsu kontrolli żejda fil-frontieri u joħolqu aktar impjiegi u opportunitajiet fi żminijiet diffiċli. Imma ftit hemm tama li dan il-ftehim jista' jintlaħaq. Dan wara li l-Indja b'mod iżolat baqgħet toġġezzjona bil-Ministru Indjan Anand Sharma jgħid lill-ġurnalisti li din kienet deċiżjoni finali. Madankollu d-diskussjonijiet ser jibqgħu għaddejjin sa nhar il-ġimgħa f'tentattiv li jkun hemm żblokk li jikkonvinċi l-Gvern Indjan u numru ta' pajjiżi oħrajn ibidlu l-pożizzjoni tagħhom. Għal pajjiż bħal Malta li jiddependi mill-kummerċ, ftehim ta' dan it-tip huwa importanti ħafna jgħid il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona. U fiċ-ċirkostanzi aħna bħala pajjiż irridu nassiguraw li d-diskussjonijiet ma jibqux hawnhekk u nibqgħu nuru s-sapport tagħna għal pakkett ta' żvilupp li qed ikun imressaq. Sa dan it-tant f'Bali il-Ministru Cardona attendaw ukoll għall-laqgħa tal-Kunsill Ewropew li kien indirizzat fost l-oħrajn mill-Kummissarji Ewropej responsabbli mill-kummerċ u mill-agrikoltura.